Konfermati 94 każ pożittiv ġdid ta' COVID-19 f'pajjiżna, bil-każi attivi issa jammontaw għal 2262. Il-total ta' każi li Malta rat mill-bidu ta' din il-pandemija f'Marzu tal-2020 issa tela l 33,762. F'pajjiżna f'Lulju s'issa ġew reġistrati b'kollox 3144 każ hekk kif issa dħalna fi 73 ġimgħa tal-pandemija. Skont iċ-ċifri uffiċjali maħruġa tnejn għal darb'oħra reġgħu żdiedu l-persuni li qed jingħataw il-kura fl-Isptar Mater Dei fejn bħalissa hemm 39 każ fosthom persuna li qed tingħata l-kura fit-taqsima tal-kura intensiva. Madankollu l-Ministeru tas-Saħħa ma tal-ebda informazzjoni dwar l-etajiet ta' dawn il-persuni jew inkella jekk kienu ximlaqma. Min-naħa l-oħra fortunatament fl-aħħar sigħat fiequ 126 persuna minn dan il-virus fil-waqt li salħat ingħataw aktar minn 740,000 doża tal-vaċċin bi ftit aktar minn 370,000 persuna issa huma kompletament imlaqmin. Kien spjegat ukoll li l-età medja tal-persuni li rriżultaw pożittiv fl-aħħar sigħat hi 33. L-att ta' mwiet kawża tal-pandemija f'pajjiżna baqa' 421 hekk kif fortunatament ħadd ma tilef ħajtu fl-aħħar sigħat. Intant is-Segretarju Parlamentari Stefan Zrinzo meta mistoqsi minn Net News dwar xi strateġija hemm min-naħa tal-Gvern sabiex tiġi indirizzata s-sitwazzjoni preżenti tal-COVID-19 f'pajjiżna, Zrinzo ħarab milli jagħti proposti konkreti jew inkella soluzzjonijiet. Tista' tgħidli m'hemm xi ħaġa partikolari li ħadd tkun qed tagħmlu? Minn żmien għal żmien qegħdin inħabbru dawn il-miżuri, però huma miżuri li aħna nimxu fuq il-pariri tekniċi, pariri xjentifiċi li għatuna l-esperti. Xerowna Debono, Net News.